L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Standard & Poor's tejbet ir-rating tal-Ena Malta biex hekk għal darb'oħra Aġenzija Internazzjonali ikkonfermat il-bidla pożittiva li għaddejja minnha din il-korporazzjoni tant importanti għal pajjiżna. Ir-rating tal-Ena Malta tela għal BB- minn B+ u meta wieħed jieħu l-korporazzjoni f'iżolament jew aħjar lil hinn mid-dipendenza fuq il-gvern, ir-rating tela minn CCC+ għal B-. Standard & Poor's qalet li ristrutturar tal-Ena Malta qed iwassal għal riżultati aktar kmieni milli mistenni, qalet l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu. Fost oħrajn, Standard & Poor's innutat il-bidliet biex l-Ena Malta tkun aktar effiċjenti fil-ġenerazzjoni tal-elettriku u titjib fil-likwidità. L-Ena Malta nnutat kif it-titjib ta' rating tagħha meta kkunsidrata b'mod indipendenti mill-gvern huwa sinifikattiv meta wieħed jikkunsidra li sa ftit snin ilu id-dipendenza fuq il-gvern u s-self mill-banek kienet theddida ewlenija l-ekonomija. Standard & Poor's innutat ukoll ir-roħs fit-tariffi tal-enerġija għal darbtejn li jgħenu tkabbir ekonomiku. L-Aġenzija Internazzjonali ma tagħmilx deċiżjoni bħal din ibbażata fuq xi jgħidu l-politiċi, imma tagħmel deċiżjoni bħal din ibbażata fuq il-fatti. U l-fatti juru li irnexxielna nagħmlu turnaround tal-Ena Malta, irnexxielna nsalvaw lil kumpanija li kienet f'xifer ta' falliment, irnexxielna nreħħsu l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma u permezz ta' hekk ħankomplu nġibu aktar riżultati għall-ekonomija Maltija fejn insabu bl-inqas rata ta' qatt, bl-ikbar rata ta' tkabbir ta' impjiegi, tkabbir tal-ekonomija ta' 6.3%, dan kollu grazzi għalikom. Il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi qal li l-Gvern kiseb dak li amministrazzjonijiet preċedenti kienu jqisu bħala impossibbli. Fakkar kemm kellhom ir-rwol importanti l-investiment ta' 320 miljun euro minn Shanghai Electric Power, l-investiment fil-Power Station il-ġdida u l-investiment maġġel fl-enerġija rinnovabbli fost oħrajn. Iċ-Chairman tal-Ena Malta Frederick Azzoppardi irringrazzja l-ħaddiema l-konsumaturi u l-imsieħba kollha tal-kumpanija li huma kruċjali biex il-ħarsa l-ġejjieni issa hija waħda aktar pożittiva. Dan fl-istess ħin li qed tinvesti l-miljuni ta' euro biex pajjiżna jkollu ġenerazzjoni ta' elettriku aktar tajba u aktar nadifa.